Il-Prim Ministru Robert Abela flimkien mal-Ministri Clint Camilleri u Joe Etienne Abela żar 3 negozji mmexxija minn familji Għawċin fis-settur tal-ospitalità li qed jagħtu kontribut importanti lejn tisjieħ tal-ekonomija Għawċija u lejn it-tip tal-prodott turistiku Għawċi. F'din iż-żjara, Dr. Abela żar Block Hotel u Richwell Dive Fishlandy, kumpless turistiku li jinkludi akkomodazzjoni, skola u faċilitajiet tal-għadis taħt saqaf wieħed. Il-Prim Ministru żar ukoll Viewpoint Boutique Living lukanda żgħira Fishlandy li tħaddan l-identità bħala parti mill-esperjenza li toffri lil viżaturi. Dan filwaqt li l-aħħar żjara mill-Prim Ministru kienet f'Santa Lucia Boutique Hotel, negozju ieħor immexxi minn familja Għawċija li jiffoka fuq esperjenza kwalità għal klijenti ta' din il-lukanda permezz ta' ambjent naturali u tranquilli offri. Il-Prim Ministru qal li Għawdex għandu dak kollu li hu meħtieġ biex ikompli isaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu bħala destinazzjoni unika fil-Mediterran, intqal kif aktar investiment ta' livell għoli li jirriflettu l-identità u l-karattru tal-Gżira iħalli valur akbar fil-komunità Għawċija. Il-Prim Ministru tenna li l-Gvern se jibqa' jappoġġja investimenti li jagħtu ħajja ġdida lill-ekonomija ta' din il-Gżira. Hawnhekk semma il-manifest elettorali l-ġdid tal-Gvern li jagħti priorità lil Għawdex b'miet impenn speċifiku għall-Gżira, inkluż f'miżuri favur turiżmu aktar sostenibbli, investiment fil-prodott turistiku, taħriġ speċjalizzat u titjib tal-faċilitajiet.